Għax minna mara ma jgħaddix. Sawa. U ninsabu ħad-dingli għall-arja fiċ-ċentru tal-anzjanità attiva. Uħedħu daqxej u waraw daqxej x'naqra lajf għandhom. Ew miegħi. Jara nara x'għandna. Hawnhekk jiġu nies tal-fuq minn 60 sena jaqattaw daqxej ħin u għandhom klab tajjeb. X'toqgħodu tagħmlu? Ejja, nilabu naqa tombla. Għallulna nifsu tal-karnival u jiena xtrajt tal-karnival u bistom. Għaxi x'inhu l-kustum? U ta' xej propja, ma nafx ngħidlek. Ta' kollox Ta' u ta' kollox xejn. u ta' xejn. Idu ħafna pjaċir. Għandek ħbieb. Jien, u kemm trid għandi ħbieb ħafna. Intkom dejjem hekk tkunu dil-klikka. Il-mejda tagħna, tal-kolonni aħna. Għaliex? Għax hekk għalawinna li għax fejji telhom hemm il-kolonni. Jagħmlulkom xi tok u hekk tieħdu. Interessanti ħafna. Hemm xi waħda li baqgħet f'moħħok. Per eżempju fuq il-Mart, kif iġġemma l-flus. Qed tiġġemmak tal-flus. Ejwa. Vera? Ejwa. X'ismek jien? Daniel. U ma Daniel sejra nanni, veru wiċċu ma jistejx. Għax minna mara ma jgħaddix. Sawa. Awanti għax mimlin jisaw. L-exercises, Issa qabel kontu tagħmlu exercise. Għala issa kif sirt flexible, Oh, vera nieħdu kost. Keri ħafna helpers. Ara ma noħroġ, imma u kelli ġen biex niġi. Niltaqgħu ma' nies. X'tagħmlu? Nejdu fuq nies. Daqqa jidħol suġġett mod, daqqa mod, ma nitkellmu. Raġġo, darling! Happy Valentine's Day, immissjajnik! Ġu l-crafts? Għal-crafts ġu għara. Xi kraf se tagħmlu bħalissa? Palissa fadel Christmas tal-Boxing Day. Sena blura. Laqwa grupp li qegħdin fiha. Inħeġġiġhom biex jiġu għax is-solodudni kera. U għaw isibu lill-kumpanija ta' kulħadd ta' xkull karattru għandi għaw ġew. Jiġu, jieħdu pjaċir magħna, aħna dejjem norganizzaw l-affarijiet adattati għalihom. Iktar ma jgħaddi żmien iktar qegħdin jiftħu ċ-ċentri għax hemm bżonn vera ċ-ċentri għax l-anzjani kollha qed jiżdiedu. L-anzjani qed jiżdiedu. Vera jieħdu paċenzja bina msikin. U napprezzaw li għamlu magħna. Inħajrukom biex tingħaqdu ma' dawn l-anzjani xixju.